Fl-analiżi u t-tagħlim tal-letteratura spiss nitkellmu fuq il-metrika tal-poeżija. Imma x'inhi sew il-metrika? Il-kelmiet metrika u metru huma kuġini u tnejn ġejjin mill-kelma Griega metron, kelma li tfisser kejl. Bil-metrika mela, nistgħu nkejlu l-poeżija bħalma b'metru nistgħu nkejlu d-distanzi. Fost l-elementi tal-poeżija li jistgħu jiġu mkejla, nistgħu nsemmu l-qisin tal-versi u l-aċċenti. Fil-metrika Maltija nimxu fuq il-metrika Taljana u għalhekk inkejlu l-aċċenti permezz ta' piedi differenti, jiġifieri skont is-sillabar u l-waqa' tal-aċċenti. Fil-poeżija Maltija ħafna drabi jkollna aċċent fuq is-sillaba ta' qabel tal-aħħar. Jekk l-aħħar sillaba tinżamm, jiġifieri l-aċċent jaqa' fuq is-sillaba ta' qabel tal-aħħar, ngħidu li għandna vers pjan jew wati, u jekk l-aħħar sillaba titneħħa, jiġifieri l-aċċent jaqa' fuq is-sillaba tal-aħħar, ngħidu li għandna vers tronk. Fl-istrofa ta' taħt, l-ewwel u t-tielet vers huma pjani jew watja, u t-tieni u r-raba' vers huma tronki. Il-mulej irid ilibbes lil bintu bid-dawl abjad tas-safa tar-ruħ u jaħtara l-arusa sabiħa li taftader u tħobbna fid-dmuħ. Il-versi nkejluhom skont l-ammont ta' sillabi li jkun fihom. Vers bi 3 sillabi nsejħulu ternarju. Vers ta' 4 sillabi nsejħulu kwaternarju u l-bqija nsejħulhom kwinarju, senarju, settenarju, ottonarju, novenarju, dekasillabu u endekasillabu. Versi b'sillaba waħda jew b'żewġ sillabi nistgħu nsejħulhom vers monosillabu jew bisillabu. Xi drabi b'metrika nifhmu wkoll aspetti oħra tal-prosodija, jiġifieri tal-istrutturi u l-iskemi tal-poeżija, bħalma huma l-qisin tal-istrofi u tqassim tar-rima. L-aktar strofi popolari fil-sinna huma dawk b'żewġ versi, b'3, b'4, b'6 u b'8. Strofa b'żewġ versi tissejjaħ distiku. Strofa b'3 versi tissejjaħ terzina. U l-bqija nsejħulhom kwartina, sestina u ottava. Kombinazzjonijiet differenti ta' versi jagħtuna tipi differenti ta' strofi, bħalma jissaffika li hi magħmula minn 3 versi endekasillabi u vers kwinarju jew settenarju, kif insibu fil-poeżija lil Dun George ta' Oliver Frigieri. Għext bniedem mal-bnedmin, tqaddist biex tqaddes, tajt saħtek, ġidek, denek biex klim Kristu jitlaħħam fina safi biex fqiegħ qalbna eruqu jifrex. Mal-metrika, jew aħjar il-prosodija, ninkludu wkoll skemi differenti ta' rima, bħal rima alternata, magħluqa jew imbewsa. Imma billi dwar ir-rima hemm ħafna xjenat, se nitkellmu dwarha aktar il-qudiem. Minkejja dawn il-ħafna qisien u regoli marbuta mal-metrika, il-poeti huma dejjem ħilsa li jesperimentaw b'qisin ġodda u li jħolqu l-iskemi tagħhom. Għalhekk nitkellmu appuntu dwar il-kitba kreattiva, biss dawn il-qisin u regoli tradizzjonali tal-kitba jibqgħu jservuna fl-analiżi u d-dixxiplina tal-kitba bħala bażi b'saħħitha li magħha nistgħu nkejlu l-kitbiet tal-lum. Fl-1930 dera l-ewwel darba r-rumanz u li tinna venut fl-Amerika tal-awtur Juan Mamo, rumanz li kien injorat għal deċenji sħaħ qabel ma beda jingħata r-rikonoxximent dovut bħala xogħol b'saħħtu ta' sarkażmu u kritika soċjali, bażliet stilistiċi li kienu ambizzjużi kemm għal żmienu kif ukoll għallum. Juan Mamo twieled fl-1886 fl-aħħar tas-seklu 19. Ħafna Maltin dak iż-żmien kienu fqar, ma kellhom skola. Juan Mamo kellu ftit skola u dak il-ftit illi kien jaf
użah bl-iktar mod straordinarju illi seta'. Meta kien għadu żgħir kien ġej minn familja komuni, missieru kien spiċċa l-ħabs għal diversi reati relativament żgħar, ma Ġwan Mamo prova joqtol bniedem minħabba tilwima li kien hemm bej żewġ familji u skonta 6 snin il-ħabs, skonta sentenza, parti mis-sentenza tiegħu xu kellu jagħmel 20 sena, ħareġ mill-ħabs biex ngħidlek bniedem pjuttost mibdul, baqa' bniedem ftit konflittwali u tinħass din anke fil-kitba tiegħu. Però ħajja mimli avventuri, kien avventurier, kien imprenditur żgħar, kien ibih il-kotba, emigra għal numru ta' snin, 8 snin u fuqhom l-Eġittu. Ġifieri dan huwa bniedem illi għamel ħafna affarijiet, kien jinteressa ruħu fil-botanika, fl-arkeoloġija, fil-bidja, f'ħafna elementi, però dak li jispikka huwa il-mod kif iħaddem il-lingwa. Ġwan Mamo bil-partikolaritajiet kollha tal-karattru tiegħu, bl-isfond umli kollu tiegħu kien kapaċi jħaddem il-lingwa b'mod illi ħadd fi żmienu u anki warah ma kien kapaċi jagħmel. Naħseb din hija l-iktar ħaġa li tispikka fil-kitba tiegħu. Ġwan Mamo jilab bil-lingwa u jilab bil-ħila li jirrakkonta storja. Ġwan Mamo kien jikteb ħafna fil-gazzetti u ir-romanz ikoniku tiegħu illum li sar mudell għal ħafna awturi anki fi żmienna u li Tinna Venut fl-Amerika huwa influwenzat ukoll minn din il-relazzjoni kontinwa li kellu mal-ġrajiet tal-ġurnata, mal-interess tiegħu li jikkummenta fuq dak kollu li jkun qed jiġri. Mela għandek dak l-element, għandek l-element ieħor illi Ġwan Mamo kien interessat ħafna fid-djalett, kien interessat ħafna fil-kultura popolari għalkemm kien jikkritika minħabba n-nuqqasijiet kbar tagħha. Kien interessat fil-politika, kien interessat fix-xjenza, kien interessat ħafna fix-xjenza fil-fatt, kien interessat fil-metropoli l-kbar tal-Ewropa. Ir-romanzu li Tinna Venut fl-Amerika għandu minn dawn l-elementi kollha. Huwa romanz li jirrakkonta fi ftit kliem il-ġrajja ta' grupp ta' migranti Malti, bla skola, bla edukazzjoni, bla xogħol, bla ħiliet, bla snajja li jmorru New York biex isiru nies. Minn għalihom se jmorru hemm u bħal ma kienu jaħsbu ħafna migranti mhux biss Maltin. Se jsibu id-dollari mal-artu kemm jibdew jiġbru mill-port sakemm jaslu New York fil-qalba tal-belt ikunu diġà saru sinjuri. Naturalment, meta jaslu hemm jirrealizzaw li r-realtà hija ferm differenti minn dak li kienu jaħsbu li meta kienu għadhom Malta, imma l-problema l-kbira tagħhom mhix dik, il-problema l-kbira tagħhom hi li qegħdin New York imma baqgħu bil-mentalità ta' Malta, tar-raħal ċkejken tagħhom. Ma jridux jagħmlu l-isforz wara dak l-isforz finanzjarju u fiżiku kbir biex imorru l-Amerika li ma kienx xajta fil-bidu tas-seklu 20. Ma jridux jagħmlu l-isforz waqt li qegħdin hemmhekk illi joħorġu mill-mentalità magħluqa provinċjali dejqa tagħhom. U allura ir-romanz jikkundannhom. Ir-romanz jikkundannhom talli huma kellhom din l-opportunità tad-deb f'idejhom u ramewha. U fil-fatt ir-romanz isalva biss lil wieħed minnhom Feliċ illi meta jasal New York u anki matul il-vjaġġ juri li jrid jinfetaħ, li jrid jiftaħ moħħu, li jrid jitgħallem, li jrid jixrob minn dak kollu li jara madwaru. U allura huwa l-uniku wieħed li jsalva. Laqqas oħtu Marie ma ssalva. U li Tinna Venut fl-Amerika huwa speċjali minħabba l-mod kif inhu rrakkontat. Anke llum għadna qed niskopru x'qed jagħmel Mamo u speċjalment in-narratur tiegħu dak li qed jirrakkontanna l-istorja bil-lingwa. Pereżempju waħda mill-iktar affarijiet straordinarji li jagħmel illi Mamo jidħol hu stess minkejja li mhux wieħed mill-karattri fl-istorja. Jidħol hu stess fir-rakkont ma' Feliċ u ma' oħtu Marie f'waħda mix-xeni, imma ma jgħidilniex li hu, jgħidilna biss li dak kellhom ħabib u kien magħhom.
Imma mbagħad għandek il-grottesk, għandek l-użu ta' dialett, għandek il-footnotes saħansitra fir-romanz tiegħu. Għandek daw il-kummentari kontinwi dwar il-ħajja ta' żmienu, għandek din il-kritika kbira lejn in-nuqqas ta' edukazzjoni, lejn il-faqar, lejn in-nuqqas ta' emanċipazzjoni tal-Maltin. Huwa romanz illi jaħdem kemm fuq livell ta' kontenut, ta' suġġett u speċjalment fuq livell ta' stil. Bħala professur tal-kodba mqazza, Pietru Paul Sajdon jibqa' magħruf l-aktar bħala traduttur tal-Bibja mill-ilsna oriġinali għall-ilsinna. B'dana kollu, il-ħajja ta' Sajdon kienet imżewqa b'ħafna aktar kuluri, mill-ġraja personali tiegħu sa' riċerka u l-kitbiet kreattivi. Pietru Paul Sajdon twieled iż-Żurrieq fl-24 ta' Lulju 1895. Min familja modesta. Studja fl-iskola primarja tar-Raħal, minn hemm imbagħad għadda għas-seminarju u għall-università. Kiseb l-ewwel il-baċellerat fil-letteratura, imbagħad kompla għal liċenzjat fit-teoloġija u fil-liġi kanonika. Ġie ordnat saċerdot nhar l-20 ta' Settembru 1919. Minn hemmhekk imbagħad wara li ordna mar jistudja Ruma fl-Istitut Bibliku li ftit snin qabel kien għadu kemm twaqqaf, istituzzjoni prestiġjuża għadha wieqfa sal-lum li tispeċjalizza fl-istudji bibliċi. U minn hemmhekk fl-1923 ħal liċenzjat fis-Sagra Scrittura. Il-ħolma ta' Sajdon mill-ewwel kienet li l-pajjiżna jagħtih traduzzjoni tal-iskrittura mqazza mill-ilsna oriġinali. Li dak iż-żmien di ma kienx ħaġa komuni. Ħafna traduzzjonijiet tal-Bibja kienu jsiru mill-Latin, dik li jgħidu l-Vulgata. Imma Sajdon li kien jaf tajjeb il-Ludi u l-Grik Bibliku mill-ewwel għaraf li traduzzjoni xjentifika għandha ssir mill-ilsna oriġinali. U allura beda jaqleb ktieb mill-ilsna oriġinali li kien il-Ludi u l-Grik. U minn hemm bdiet it-traduzzjoni tal-Bibja li tagħna Monsinjur Sajdon. Ma nixtieqx nieħdu l-impressjoni li Sajdon nassoċjawh biss ma' traduzzjoni tal-Bibja, għalkemm din hija il-manium opus tiegħu. Imma għandu kitbiet ukoll kreattivi. Stejjer żgħar, ħelwin, ambjentati f'ambjent rurali, tajjeb, tieġ fraħal, l-aħħar jiem tas-sajf f'Benajsa, u għandu kitba ħelwa ħafna. Dawna narrazzjonijiet li jiġbħu ħafna in-novelli ta' Temi Żammit. Għandu wkoll imbagħad epigrammi. Epigramm huwa 3 versi osra li jkollhom il-għan, li jiġbdu l-attenzjoni, li jikkritikaw u forsi anke li jnigżu b'ċertu sarkażmu, dan għandu xi ftit minnhom ukoll. Sajdon kien bniedem pjuttost riservat, kien bniedem moti kollu kemm hu b'dedikazzjoni għall-istudju u anke għat-tagħlim. L-istudenti kienu jħobbhom ħafna u anke huma kienu jħobbuh. Kien bniedem ta' ftit kliem, kien bniedem jaf juża l-lingwa, anke meta jkun irid jikkritika u jitfa' xi botta kien jaf juża wkoll il-lingwa. Jekk issir tafu dawk li
kienu jafuh jgħidulek kien persuna tmur tajjeb ħafna miegħu. Imma ma kienx minn dawn li jfittex li jkun fiċ-ċentru, li jfittex li jidher, għaliex kien jgħid dawn l-affarijiet ħella ta' ħin. U l-ħin huwa prezzjuż u l-ħin irrid jużah għall-istudju, għall-kidba u għall-riċerka. Imma dawk li kien jarahom li jkunu jridu l-istudenti li kien jagħti qalbu u ruħu kollu kemm hu. Il-fdalijiet preistoriċi ta' pajjiżna taw lokal ħafna qlajiet u ħrejjef li minkejja l-oriġini dubjuża tagħhom xorta għenu sabiex tistana tradizzjoni orali tagħna. It-tim tagħna tkellem mal-arkeologa Marija Elena Zammit dwar dan l-aspett ta' tradizzjoni orali. L-arkeoloġija hija l-istudju tal-passat tal-bniedem mill-oġġetti materjali tiegħu, ġifieri aħna ma nistudjawx affarijiet miktuba, ma nħarsu lejn l-oġġetti li jagħmlu l-bniedem. Allura dan ħafna drabi għanqal iktar mistoqsijiet milli jagħti tweġibiet. Min-naħa l-oħra min-natura tiegħu il-bniedem dejjem jipprova jagħti tifsira tal-affarijiet li jkollu madwaru. Allura minħabba li għandek dan l-element ta' mistoqsija fl-arkeoloġija, huwa naturali li l-bniedem joħloq forsi għajdut u ħrejjef marbuta ma' siti arkeoloġiċi li forsi m'għandux daqshekk spjega għalihom. Apparti jekk is-siti infushom huma siti partikolari ħafna illi għandhom anke dera partikolari li mhux forsi binijiet illi aħna imdorrijin naraw, allura wkoll li għanqlu din il-kursità u forsi għanqlu wkoll dawn il-ħrejjef, dawn l-għajdut marbuta ma' dawn is-siti. Apparti hekk hemm ukoll l-ismijiet tal-postijiet illi kultant dawn ukoll jagħtuna ħiel ta' postijiet li jistgħu jkunu ta' natura arkeoloġika. Bħal ngħidu aħna postijiet li għandhom l-isem ħaġar magħhom normalment jidentifikaw siti megalitiċi u oħrajn bl-isem ta' żejt, pereżempju bħaż-żejtun fejn għandna Villa Rumana. Ġifieri għandek ukoll din ir-rabta bejn l-ismijiet tal-postijiet u l-arkeoloġija. Diversi ħrejjef marbuta mas-siti megalitiċi illi sas-seklu 17 kien hemm il-ħsieb illi dawn kienu marbuta mal-ġganti. Fil-fatt għandna l-ġgantija li jismu hekk proprju minħabba dan. Fil-fatt kien hemm ukoll numru ta' ħrejjef fost dawk li ġabar Patri Manuel Magri li anke huma marbutin ma' dawn is-siti. Fosthom hemm tnejn ħelwin, waħda li hija uliet il-ġganta li hemm din il-ħrafa li tgħid li kien hemm din il-ġganta li kellha tifel u tifla, serquhom la ġabuhom lejn Malta, it-tifla żewġet għawdex, minna tnislu l-awċin, it-tifel iżżewweġ il-mosta u minnu tnislu l-mostin. U mbagħad hemm ħrafa oħra ħelwa ħafna li jgħidu li kienu jaraw din il-ġganta iġġorr il-ħaġar kbir fuq rasa biex tieħdu għall-binja ta' dawn il-postijiet filwaqt li fidrija iżżomm tarbija u bidrieħ ieħor tiekol il-ful. Ma li poġġew ta' Ħalsaflieni għandna żewġ stejjer oħra wkoll li dawn oriġinaw fis-snin 40 fejn kien hemm f'waħda minnhom kien hemm rapport illi kien hemm klassi tfal li flimkien mal-għalliema tagħhom żaru li poġġew ta' Ħalsaflieni u kien hemm xi kollha assuntilfu hemm ġewwa qatt ma ħarġu lura. Però wara tiftix fil-gazzetti lokali ta' dak iż-żmien ma jidher li kien hemm l-ebda rapport lokali ta' dan l-inċident u anke hemm l-ebda kollassi fl-Ipoġġew. Il-fatt li stejjer bħal dawn huma marbuta wkoll ma' siti oħrajn bħal katakombi ta' San Pawl pereżempju, siti li huma magħluqa taħt l-art, probabbli jirrifletti l-fatt li kienu jingħadu dawn l-istejjer bħala twissija li tfal biex ma jmorrux fil-periklu. Kien hemm storja oħra wkoll ta' dan iż-żmien fejn kien hemm din ċertu tfajla Lois Jessup illi żaret il-livell t'isfel tal-Ipoġġew u tajt illi filwaqt li kienet hemm daħlet ġo kamra u rat dawn in-nies bis-suf abjad illi kienu qegħdin hemmhekk u mbagħad intfiela d-dawl tax-xema. Issa jista' jkun illi meta
persuna ma tafx il-post faċli li tiddiżorjenta ruħha speċjalment bir-riflessi tad-dawl tax-xema fl-ilma li nafu li kien hemm fil-kmamar ta' ġewwa tal-livell t'isfel. Importanti li dawn l-għajdut u dawn il-ħrejef niddokumentawhom għaliex ikomplu iżewqu u jlewnu l-istorja ta' dawn is-siti li huma tant importanti għalina u parti mill-identità tagħna, imma wkoll għaliex jistgħu jagħtuna ħiel ta' kif qegħdin jinbidlu l-valuri li nagħtu lil dawn is-siti tul iż-żmien. Sitt Stejjer hija app għat-tfal li tgħinhom fil-qari bi stejjer osra u bi preżentazzjoni li tiffaċilita l-proċess tal-qari. It-tim tagħna tkellem mal-edukatriċi Anna Vassallo dwar din l-app li saret bl-għajnuna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Il-proġett Sitt Stejjer huwa proġett ta' stejjer diġitali li jinsabu jistgħu jiġu jinqraw fuq tablet jew fuq mobile ukoll. Huma stejjer osra li huma adattati l-iktar għal tfal żgħar qed ngħidu bejn wieħed u ieħor tfal tal-year 1 year 2 bejn 5 u 7 snin għaliex il-kontenut tagħhom huwa kemm bħala kontenut u kemm bħala tip ta' kitba huwa adattat għal dawk it-tfal dak il-livell. Il-kodba huma gradati, ġifieri sitt stejjer huma gradati biex jinqraw f'ċertu ordni. L-ewwel wieħed pereżempju huwa ir-Re mar iż-Żu. Ir-Re mar iż-Żu fih biss kliem li fih b'żewġ ittri jew bi tliet ittri biss. Mela aħna qed nillimitaw l-itfal biex jaqraw biex ikunu kapaċi jaqraw sentenzi bi kliem li fihom kliem qosra biss. Aktar ma jgħaddu minn wieħed għal ieħor ovvjament nibqgħu tilejn sal-aħħar wieħed li fih iktar. L-ewwel storja hija fuq Re li mar iż-Żu qed jara l-annimali li hemm fiż-żu, mbagħad isir il-ħin u jerġa' jmur lura d-dar fil-verità. L-istampi huma taħlita ta' stampa li hija ritratt reali ġifieri ta' żu u fl-istess ħin mbagħad hemm figura ta' kartun li huwa Re. Biex ġifieri it-tfal fl-istess ħin qed tgħinhom biex jaraw il-post vera mhux kollox bħala kartun, imma jaraw il-post bħala ritratti. Jekk qed tara ħuta pereżempju hemm ritratt ta' ħuta vera. Jekk imbagħad ir-Re forma ta' kartun li huwa l-karattru prinċipali dejjem ikun bħala kartun huwa differenti. Stejjer oħra pereżempju għandna Karl mar fix-xemx huwa dwar kelb li jmur il-baħar, jmur fuq ir-ramel, jibda ħossi sħana, jkun irid joqgħod fid-dell, u mbagħad jaqbdu l-ġuħ jara xi tfal jiklu l-ħobs, jitħajjar, insomma jikol il-ħobs, u mbagħad wara li għaddi l-ġurnata l-baħar jerġa' jmur lura d-dar. L-aħħar storja li hija l-iktar waħda forsi avvanzata hija dwar familja ta' orsijiet li l-ġurnata tagħhom tas-sibt li huma jmorru l-ors it-tifla tmur ma' missiera tixtri, tifel joqgħod id-dar jgħin l-ommu taħsel il-platti, sajru flimkien, insomma, u mbagħad jiklu flimkien. Importanti għaliex il-kodba li kienaw li għaw ovvjament huma kodba stampati, dawn huma kodba digitali, ġifieri t-tfal qegħdin hemm dak il-medium differenti, mela huma jistgħu jisimgħu l-istorja wkoll mhux biss qed jaqraw huma stess, mekk iridu għandhom l-għażla, mela jew hemm mudell ta' xi ħadd qed jaqralhom, qed jinstema' jaqralhom sentenza waħda wara l-oħra kif huma qed iqallbu l-paġna bil-pass tagħhom. U fl-istess ħin ukoll jistgħu jaqraw huma jħossu l-kliem, jħossu l-ittri, jagħmlu sens mill-istorja u jaqraw huma stess. Tista' tgħinhom ovvjament għaliex hekk qed jaqraw id-dar jista' jkun li forsi l-ġenituri ma jkunx jistgħu jgħinuhom biex jaqraw. Allura ħajsibu dak il-modell li jista' jgħinhom jew jkunu qed jaqraw weħidhom jieħdu gost jaqraw weħidhom jekk jitfixklu f'xi frażi sentenza, hemm dak il-modell jistgħu jirreferu għalih u jaqraw weħidhom. Dil-app tista' tiġi aċċessata mill-pjattaforma tal-Android, tista' tintuża fuq tablet jew fuq mobile, tista' titniżżel b'xejn għaliex hija sponsorjata mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu u jista' jaċċessa kulħadd.
il-sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.